Ġesu qal, ejju għandi intom il-kol li tinsabu mħattin u imkannin u jiena inserraħ. Ħudu fuqkom il-manna tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u mutli. Intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej, id-tifkir lilek Kristu.
mazza tiegħu, birek id-dermażis tiegħu, birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, birek l-Ispiritu Santu Paraklitu, birka kbira Alla Marija Santissima, birka l-Immanza Immakulata Konċezzjoni tagħha, birek id-Duh Glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Uomo, imbirek San Ġusep għal-Nuska Sistu tagħha, imbirek Alla, l-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.